Andrea Bela kien ta' sosten qawwi fl-ar momenti ta' ħajjet Luke, tfajjel li kien rikoverat l-isptar jiġġieled kontra l-marda kifra tal-lukimja. Iħija għalija, l-fort mhux kellu ħbieb, ma kont inħoss nisni jekk ma mhux isir nagħmel għalija isir nagħmel ħaġa ħażin għalija, nixtieq kont narah il-ħogħod bija. Andrea kien ħalla l-PlayStation tiegħu l-isptar biex sieħbu jkun jista' jaljena ruħu biha. Kien jara DVDs magħluk fl-isptar. U kien iżomm li l-kulħadd aġġornat fuq l-istat ta' saħħet sieħbu permezz tal-Facebook. Wara d-disa xhur jagħmilu kuraġġ, sieħeb Andre tilef il-ġlieda kontra l-kanċer. Qatt kienet qata' kbira, dak li qatt stajt norqod biex kien flaxija. Bejt naħseb inkoll fuq bejt narah quddiemi, narah nilagħbu flimkien. Luke mitbiss jumejn qabel il-miliet. Kieku baqa' ħaj lejlet il-miliet, Andre kien biħsiebu jtieħ ir-rigal tiegħu tal-miliet. Għandi ġiksaw pażil tal-Manchester, xo kien fan kbir tal-Manchester. Is-sur Mas tal-iskola ta' Andre għalli dan l-student kien wieħed mill-ftit li laqa' l-appell tal-għalliema u baqa' jmur iżur lil-Luke l-isptar. Għana konna minna skema l-iskola li dal-student li m'għadux ma' issa jmorru narawh. U Andrea kien l-unika student li baqa' f'din l-iskema. Kien imur kuljum jipparteċipa miegħu hemmhekk. Il-laboratorju tal-paċi ilu 47 sena jitlob il-kooperazzjoni tal-kapijiet tal-iskejjel biex jinażel tifel jew tifla għal-premju ta' tjubija.